Malta se tkun l-ewwel pajjiż fid-dinja li se jkollha l-Università tar-raba' età. Dan ħabbru s-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-anzjani Anthony Agius De Celis f'konferenza tal-aħbarijiet mill-bini tar-Rettorat fl-Università ta' Malta. Agius De Celis spjega li grazzi għal ftehim bejn il-Gvern u l-Università ta' Malta issa se jibdew jittellaw sessjonijiet tal-Università tar-raba' età għall-anzjani f'San Vincenz de Paul u f'Dar San Giuseppe fil-Fgura. Ħammorru pass ieħor. Dawk l-anzjani tagħna li għal xi raġuni jew oħra huma institutionalized qegħdin ġewwa istituzzjoni ħajkollhom l-opportunità li jkomplu jiżviluppaw l-intellett tagħhom. Aħna il-politika tagħna ta' anzjanità attiva tieħu ħsieb l-aspett spiritwali, l-aspett fiżiku, imma wkoll l-aspett intellettwali. Sostna li din hija prova oħra ta' kemm il-Gvern għandu għal qalbu l-ġustizzja soċjali u sar pass ieħor kbir biex ħadd ma jibqa' soċjalment esklus. Il-prorettur tal-Università Carmen Sammut spjegat li l-ħsieb tal-Università huwa li toħroġ dejjem aktar mill-kampus sabiex ikunu jistgħu jintlaħqu aktar nies. Qalet li l-Università tat-tielet età bdiet 25 sen ilu u l-ewlieni tagħha wasal biex iżomm in-nies attivi fil-komunità. Il-professur Sammut komplet tisħaq dwar l-importanza li bniedem jibqa' jitgħallem tul ħajtu kollha. U din hija importanti għax waħda mill-issues li ibatu minnhom anzjani li jidħlu fl-istituzzjonijiet hija li ma jkollhomx ħajja strutturata, li kull ġurnata tkun bħall-oħra u li kultant ibatu biex jibdew ħadmu moħħom, biex jibqgħu ħadmu iżommu moħħom attiv. U naħseb illi b'dan is-servizz qegħdin inkomplu nagħmlu aktar outreach, l-Università trid tmur lil mill-ħitan tal-kampus. Bħalissa l-Università tat-tielet età qed tilħaq fiha ma' 800 anzjan u anzjana. U sabiex tkun tista' tintlaħaq minn aktar nies, l-Università se tibqa' torganizza sessjonijiet f'Birzebbuġa u l-Mellieħa. Dawn iż-żewġ ċentri se jikkumplementaw il-5 l-oħra li diġà jeżistu madwar il-Gżejjer Maltin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.